Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-la il-Missier u l-għadda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Illum fid-Djoċesi tagħna f'Sa Malta niċċelebraw it-tifkira tal-Beatu Ignazio Falzon, illi kien missjonarju fejn kien jitħabat għal konverzjoni tal-Medimbi. Nitolbuh biex jikkonserva il-fidi nisranija f'pajjiżna biex il-valuri nisara ikunu priorità ta' kull wieħed waħda minna. Biex niċċelebraw kif jixraq din il-qudisa narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, int it-triq lejn il-Missier, mulej ħnina. Kristu, int id-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħnina u l-imħabba tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Intajtna l-Beatu Ignazio bħala katekista ħabriki fil-Knisja tiegħek. Għamel li bejnuna tat-talb tiegħu għalina aħna dejjem nitħeġġu bit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. Dan jgħid il-mulej. Għal tliet nubiet ta' Iżrael, anzi, ma rreġġajtx lura kelmti. Għax huma bijew il-bniedem ġust tal-fidda u l-fqir għal żewġ irqiq. Saħqu ras l-imsejkna ma' trab tal-art u għawġu t-triq tal-umli. Għax huma jidħlu għand l-istess żagħżugħa, sew liben, sew missieru biex iżebbilħu l-isem qaddis tiegħi. U għax ħdejn kull artal jimteddu fl-art fuq ħwejjeġ mirħuħin u fid-dar ta' Alla tagħhom, il-gilgu l-imbit ta' dawk li huma jimmultaw. U sa frattant kont jien li qrittilhom ġens lamurin minn qudiemhom minkejja li kienu li daqs iċ-ċedri u l-qawwa tiegħu qawwa tal-ballut. U qritlu l-frott minn fuqu u sal-għeruq minn taħtu. Kont jien li tellajtkom mill-Eġittu, mexxejtkom 40 sena fid-deżert biex tieħdu l-art ġens lamurin. Araw, sejroskom mal-art, kif jintras l-isfel karettun mobbi bil-qatet. Il-ħafif ma jibqalux ħila biex jaħrab, il-qawwi ma jwettaq saħħtu, lanqas il-qalbina ma jsalva ħajtu. Min jaqbad l-ark ma jaqafx fuq riġleħ. Minu riġleħ ħfief ma jsalvawx. Lanqas l-rikkieb ma jsalva ħajtu. Mqar laqba wieħed fost il-qalbiena ikollu jaħrab arwin dakinhar. Oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għadda ħajr lill-Alla. Mulej. Aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Mulej, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobbot it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Mulej, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Jekk tiltaqa' ma' ħalliel tissieħeb miegħu, semek taqsam maż-żienja, fommok ftaħ tal-ħażen u l-sienek il-qerq jinseġ. Mulej,
aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Kontra ħuk toqgħod paċ, kontra bin ommok tqasqas, dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jien bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Mulej, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Ifmuha sewwa intom li tinsew l-Alla li ma naħtafkomx u ħadd ma jeħliskom. Mirod li sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurjeh is-salvazzjoni ta' Alla. Mulej, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Illum la twebsux qalbkom iżda nismgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien, meta ra ruħu imdawwar b'ħafna nies, Ġesu ordna li jaqsmu għal xatt ieħor. Imbagħad resaq fuqu wieħed mill-kittieba u għallu: Mallem, tmur fejn tmur jien niġi warajk. Imma Ġesu wieġbu: il-volpijiet għandhom l-erien tagħhom u l-asafar tas-sema il-bejtiet tagħhom, iżda min il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Ieħor wieħed mid-dixxipli qallu: Mulej, ħallini l-ewwel immur nitfen il-missieri. Ġesu wieġbu: imxi warajja u ħalli l-mejtin jitfnu il-mejtin tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum beda illi ħafna nies marru wara Ġesu. U allura minn dawn il-ħafna nies hemm ukoll kull wieħed u waħda minna li smajna din is-silta tal-Vanġelu hekk ċara u ta' inkoraġġament kbir għalina, anki jekk forsi insibuna ftit dgħajfa. Għaliex il-kelma ta' Ġesu, il-Vanġelu, hija dejjem grazzja kbira li nisimgħuha. U jekk nisimgħuha u nagħmluha tagħna, allura tħalli ħafna frott. X'rid jgħidilna Ġesu b'din is-silta qasira tal-Vanġelu? Illi wieħed mill-kittiba, jiġifieri li kien mitħla tal-Iskrittura u mitħla wkoll ta' użanzi tajbin fil-ħajja reliġjuża tiegħu, qallu: Mulej, tmur fejn tmur niġi warajk. U Ġesu dejjem b'kelma ċara u b'imħabba kbira qallu li il-volpijiet għandhom l-erien u l-asafar tal-ajru għandhom il-bejtiet, imma bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. X'rid jgħidilna b'din il-frażi? Illi timxi wara Ġesu m'għandniex sigurezza umana, imma sigurezza spiritwali, jew inkella aħjar sigurezza tas-sens veru tal-ħajja tagħna. U Ġesu b'dan il-Vanġelu rid jgħidilna illi aħna bħala dixxipli tiegħu, bħala nsara, ma nistgħux inkunu kif ngħidu bil-Malti ta' nofs kedda, daqqa nimxu wara Ġesu u daqqa ma nimxux. U dan xi fisser li nkunu nsara maturi u mhix ta' nofs kedda. Li nkunu serji fil-ħajja tagħna bħala nsara. Għaliex
x'jiswa li ngħidu li nemmnu f'Ġesu u mbagħad ħajjitna ma turix li nemmnu f'Ġesu. U bil-ħajja matura ta' Nsara x'irrid ngħid biha? Irridu li nirriflettu ftit. Imma ħajti, ir-relazzjoni tiegħi miegħi innifsi, ir-relazzjoni tiegħi mal-oħrajn, ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla, kif inhi? Għaliex hawnhekk jiddependi x'tip ta' Nsara aħna skont ir-relazzjoni li għandna ma' dawk ta' madwarna. U waħda mill-risposti li nistgħu nagħtu hija dak is-sens ta' responsabilità li għandna f'ħajjitna. F'liema sens? Sens illi nkunu serji. Jekk jien impjegat irrid nagħti xogħli ta' dak li nirċievi. Jekk jien mara tad-dar irrid nagħmel dan ix-xogħol dan is-servizz bimħabba. Jekk jien insara, jekk jien qassis, il-ħajja tiegħi hija verament tagħti xhieda ta' fedeltà kbira lejn il-mulej. U l-fedeltà ma jfissirx li nkunu perfetti, imma li nagħmlu l-almu tagħna biex nimxu wara Ġesu. Ġesu li l-wieħed mid-dixxipli tiegħu li saqsih ħallini mmur nitfen il-missieri. Issa titfen il-missieri kienet waħda mill-opri kbar tal-karità. U Ġesu qallu imxu warajja, ħalli l-mejtin jitflu lilhom infushom. Għaliex? Għaliex ma nistgħux nkunu wara Ġesu u mbagħad ikollna interessi tagħna personali illi dawn l-interessi personali ibeduna minn Alla. U dawn l-interessi personali x'huma? Mhux l-egoiżmu, mhux li taħseb ħażin fil-proxmu tiegħek, mhux li tagħmel jekk kellek dik ix-xewqa li tagħmel id-den lill-oħrajn. Għalhekk Ġesu għalilna ejjew warajja u kunu dixxejpli serji fejn fedeltà tagħna nistgħu insegwu l-mulej. U nibqgħu ċerti illi min jimxi wara Ġesu xemm se jitlef minn ħajja tiegħu umana, anzi jakkwista s-sens veru tal-eżistenza tagħna, speċjalment fejn nkunu kapaċi infaħru tad-doni kbar li jagħtina, kemm tal-ħajja, kemm tas-serenità tagħna u kemm tal-fedeltà tagħna lejn id-doveri tagħna. Ejjew eżjes inħallu l-ispirtu tal-mulej jaħdem fina biex jagħmel minna insara maturi. Il-mixja tagħna wara Kristu titlob minna bidla kontinwa fil-mentalità u l-imġiba. Bl-interċezzjoni ta' Beat Ignazio Falzon irresqu it-talbet tagħna. Sabiex il-Knisja ma tieqaf qatt tixxandar il-Vanġelu anke meta n-nies ma jifhmux u juru indifferenza nitolbu. Sabiex min qiegħed jgħix fil-ġid jisma' il-krib ta' minu bla dar u ta' dawk li lanqas biss għandhom xilbti jew xiklu nitolbu. Sabiex l-uġieħ ta' min qiegħed ibati ikun partiċipazzjoni konsapevoli fis-salib tal-mulej li salva d-dinja nitolbu. Sabiex il-mixja tagħna bħala insara wara Kristu nitħeġġu dejjem aktar bħal Beat Ignazio Falzon biex insibu nafu u nħobbuh iktar nitolbu. Għal-morda biex fil-kelma tal-mulej isibu l-farraġ u l-kuraġġ li jħarsu il-qudiem u biex isibu dejjem min idur bihom bimħabba nitolbu. Għal dak kollha li jitolbuna li minn dan is-santwarju għażiż irresqu t-talb tagħna lill-mulej biex Alla jagħtihom il-grazza li jeħtieġu
għas-serenità u għas-salvazzjoni tagħhom. Nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo il nostro Signore perché faccia di noi dei Suoi seguaci fedeli alla Sua parola e perché le nostre scelte siano scelte cristiane ovunque e sempre. Preghiamo, nitolbu. Irresqu wkoll it-tal personali tagħna. Ilqamu lej dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni tal-Bijatu Nazju Falzon u dawlinna triq li twassalna għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jemejjek jgħix fil-saltar flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xorri bniedem li minnu jisrajna il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit jieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal-inbita din nofrulek, frott tad-dilja u xorb bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-qamu lej din l-offerta li il-poplu għaddis tiegħek qed jagħmillek fit-tifkira tal-Bijatu Nazju u għamel li bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sem nagħtu eżempju tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. U qabel ma tela s-sema bat li d-disċipli tiegħu jgħalmu u jagħmlu lil-Ġus kollha. Imnebbaħ minn dan il-kman ta' ibnek il-Bijatu Nazju Falzon għallem lil ħafna iħarsu dak kollu li jordnana il-mulej Ġesu u permezz tal-mamudija seħibna mal-poplu Addis tiegħu li huwa l-Knisja il-ġisem mistiku ta' Kristu, it-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir u l-erf tiegħu bla jes. Għalhekk aħna rrodulek ħajr mal-anġu l-qaddisin u ntennulek bla qiegħda. Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċitu, smawiet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet. Mbierek minn ġej fisem il-mulej. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejlinata biex mirraj ħibati, ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr
tal-disċipli tiegħu u qal: ħubdu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej. Xandu bil-ferna u mettijek, misterna k-sama tiġibilom. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u il-kalċi tal-salvazzjoni, u radurek ħajr, għaxoġ buktilana għawn u dimek biex naduk. U mitċa kontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-Beatu Nunzio Falzon u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Imdawlin mill-kelma tal-Alla li Ġesu ħallilna, flimkien nitolbu u ngħidu: Missirna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema jgħidu fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda l-Iżlam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħirsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, nħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu, dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom, ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, neħi d-nubiet ta' dinja ħana, mulej Ġesu Kristu nitqarbina ma tkunx ta' kondamna. Iżda, it-tiba tiegħek f'tinarija fejqan ħarsina ta' Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħejni aħna l-mistiedna għal-dikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signoralla, gloria al mistero dello Spirito Santo. Nitolbu, u Alla tista' kollox, għatina l-għajnuna permezz ta' din it-qarbina mqazza li għamilna dal-għodu biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju bil-qalb u bl-emmil tagħna nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Qabel nirċievu l-barka ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex flimkien nippruvaw nkunu nsara kif jixraq biex nagħtu xhieda sabiħa tal-fidi tagħna. U nitolbu wkoll skont l-intenzjonijiet kollha tagħna. Ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, immirkejn bost in-nisa, mierek il-frott ġuftej Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina metimmin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Misser, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna